Il-ġenituri u n-nanniet kienu l-protagonisti f'laqgħa ta' diskussjoni pubblika li saret biex tiddiskuti l-midja soċjali u l-effetti tagħha fis-soċjetà. Il-parteċipanti qasmu l-esperjenzi u tħassib tagħhom dwar l-influenza diretta tal-midja soċjali fuq il-ħajja personali u l-effetti tagħha fuq uliedhom u n-neputijiet. Fost il-punti li tqajmu f'din il-laqgħa kien hemm it-tħassib li t-teknoloġija qed toħloq distak emozjonali u komunikattiv filwaqt li semmit ukoll l-importanza li l-adulti ikunu ta' eżempju għat-tfal. It-tfal qed jaraw lilna u kif aħna qed nimmaneġġjaw is-social media u ma jagħmlu bħalna. Isek aħna maħniex kapaċi nimmaneġġjaw lil nfusna ma nistgħu żgur nimmaneġġjaw l-tfal għax m'għandniex eżempju fuq x'norbtu miegħu. Clara Ġusordwi, li taqsam ħafna minn ħajjita fuq il-midja soċjali, tkellmet dwar l-importanza li dan is-suġġett jiġi diskuss ma' nies minn kull spettru tas-soċjetà u ta' etajiet differenti. Għalkemm hu s-suġġett huwa overwhelming ħafna, xorta nemmen li hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu aħna bħala ġenituri, bħala edukaturi biex it-tfal ikollhom daqsxejn iktar jinnaf ħarsin mill-midja soċjali u minn affarijiet li forsi mhumiex taġit għalihom. Din id-diskussjoni hija parti minn sensiela ta' laqgħat li qegħdin isiru bħala tħejjija l-Konferenza Nazzjonali li se ssir f'Settembru li ġej, bilan li titfassal politika nazzjonali li tindirizza kemm il-pożittiv u n-negattiv tal-midja soċjali. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rebecca Buttigieg innotat kif matul din id-diskussjoni tqajmu diversi temi importanti u l-Gvern ħares il-qudiem biex jagħti l-għodda meħtieġa lill-ġenerazzjoni li jmiss biex tkun informata u sigura. Spjegat li din id-diskussjoni tifforma parti mill-Viżjoni Malta 2050 li l-perjodu ta' konsultazzjoni dwarha għandu għaddej sad-9 ta' Settembru li ġej.